Inti li l-Alfred Sant ilek tafu mis-sittinijiet u fil-fatt fil-ktieb inti għandek passaġġ ħelu ħafna dwar ir-relazzjoni tiegħek mal-Alfred Sant, naraw ftit. Lill-Alfred Sant għadni niftakru sewwa fostna mal-imwejjed tal-Premier. Siq fuq siq, aktarx ta' ftit kliem, bit-bissima u biħsieb lest. Ma kontx nista' nobsor li ħdejja fi Pjazza Reġina kien hemm il-Prim Ministru futur ta' pajjiżi. Madankollu kont inħoss li Alfred Sant kien wieħed minna u kien anki aktar ukoll. Fil-pubbliku xi drabi derna li ma qbilniex u din hi ħaġa li sikkwiet weġġatni għaliex għalija dejjem kien persuna li stajt nammirah anka f'pożizzjoni kuntrarja jew differenti u dejjem sinċir u intelligenti ħafna. Huwa bniedem li jaf jistenna, jaħseb fit-tul u jbassar. Ktibt tajjeb dwaru meta kien kittieb u meta sar politiku u bl-istess konvinzjoni nikteb fuq u llum. Ir-riforma politika li ġab fil-pajjiż it-tipika tiegħu, kalma u profonda. Konvint minn dal-kliem imma għaliex qed tajtek fuq Alfred Sant bniedem li tilef 3 elezzjonijiet infila? Għax forsi ma provax irbaħom biżżejjed, forsi kien wis intellettwali u awtur mill-politiku. Fil-lum niddubita kemm il-politiku l-kittieb jistgħu jgħixu fl-istess ħin, però il-fatt li ġie wara Mintov, differenti tant minn Mintov. Prova jirrestawra immaġni kważi filo nazzjonalista jew post-laburista ta' ċertu tip li l-Partit Laburista naħseb li għamlet l-ġid. Irnexxielu? Il-Partit naħseb li l-immaġni li biddel. Jiena mhux qed ngħid li s-sebgħinijiet u t-tmeninijiet kienu xi ħaġa li stajna naqbżuhom f'Afrika li huma l-ekwivalenti ta' civil war f'diversi pajjiżi oħrajn fl-Ewropa u fl-Afrika. Però Alfred Sant irnexxielu għax huwa membru tal-ġenerazzjoni tiegħi jirrestawra dik l-immaġni ta' partit li seta' jkun kalm differenti laburista fl-istess ħin. Imma dak huwa prezz li kellek ħaras għalieħu, ma naħsibx li jkont nafsu li mhux sejdum ħafna fil-poter għaliex l-attitudni tiegħu ma kienx tipikament dik li l-Martin Xiġifieri kont tobsor li mhux ħajdum ħafna fil-poter, kont tobsor li mhux ħajkollu suċċess fil-poter, suċċess politiku? Qed innieslu forsi daqsxejn kristjanament li s-suċċess ma jfissirx li tirbaħ, s-suċċess jfisser li tkun inti stess, be yourself. Li tkun inti stess anke jekk titlef jiġifieri. Mhux għalfejn li tirbaħ, li tkun inti stess. Fil-posti mhuwiex fil-gvern, fil-oppożizzjoni, il-posti huwa hawn. Frażi li tuża int qasira però b'ħafna xtomod. Li tuża biex tikkompara żewġ partiti. Inti tajt il-Partit Nazzjonalista jaf jiġġedded. Il-Partit Laburista dejjem irid il-ġdid. Il-Partit Laburista twilet bħala partit li jrid iġġedded għax huwa partit tax-xelluk, partit Laburista ta' ċertu tip Ingliż. Il-PN twilet bħala partit antiriformista, partit konservatur, xi ħadd li jrid iżomm salva. Sa dan it-tant iż-żminijiet mhux kulħadd fehmu daqs, il-Labour Party fil-fehma tiegħu ċertu żmien waqaf, kważi blokka, f'parkja. Il-pjan sa tant ma' miexi, għaraf is-sinjali ta' żminijiet, għaraf li l-istorja mhux qegħdem biex tipprova tbiddilha biss anke biex tgħixha bil-mod tiegħek stess. Iddakkar mill-idea tal-Ewropa li hija l-aktar kontinent avanzat anke f'dawk il-liġijiet ta' ma taqbilx magħhom. Allora mexa llum b'mod li l-PN sar partit ħa ngħidlek progressiv, ma tantx nemmen f'dak termini, però biex nużaw b'xi mod nużawhom ukoll. U l-Labour Party għal żmien din inqabad f'impass. Isuf dak il-bib tal-ħġiġ li jdur fil-lukandi li nqabad hemmhekk. Tof li kien tant liberali u kważi perveġġenti li jara qabel, spiċċa anki bħalli kieku konservattiv, kważi beża mit-televiżjoni bil-kulur, beża minn ċerta kultura marbuta mal-Ewropa. Beża minn ċerti miżuri li kienu jidru jisom mhux wisq tajbin għal Malta. Il-PN qal dan hu żmien rridu nifhmuh. Ġifieri dak li der bħala avvanz tal-laburisti sar għal Partit Nazzjonalista ħaġa awtomatika. Naturalment ħafna mill-homework tal-PN sar mill-Ewropa, però il-PN kien kapaċi jgħidha. Labour Party ċertu żmien baqgħet le. Element importantissimu f'di l-biografija hija tfulitek u żożija tiegħek f'Balzonetta il-Furjana. U nfakrek f'ħaġa li tajt li mbagħad nixtieqek timraħ fuqha, tajt darba kont qiegħed inti l-Furjana, da kont żagħżugħ, tiġi mara fuqek u qaltlek il-belt fejni. Fi żmien kien żmien meta nies ma jafux parti ta' Malta fejni. Dim il-Knisja tal-Furjana. Fejn kont ġej minn Tommi, u din ix-xieħa għallajti għas-saħħa jew għallajti għall-ġenna. Imbeżza, però bla ma tafni qatt ma rajta qalt li
Sinjur, fejn il-Belt Valletta mbezza? Karozza tal-linja baqgħet sejra l-belt, ġifieri fi żmien nofs minuta, kienet tiġà fil-venda. Il-mara baqgħet la branzetta u ma mbeżax minni. Għattilha hemm sinu ħan waslu biċċa, wasalta biċċa sa dejn il-monument. Dak iż-żmien kien il-kanun tal-Villena, l-lum il-monument tal-Indipendenza. L-immobilità tispjega ħafna affarijiet, aħna pajjiż żgħir u d-distanzi xi drabi kienu kbar ħafna però f'moħħna. U dak li jġib il-konfronti f'Malta, mhux id-distanzi bejnek u bejni f'termini ta' fiżiku, mhux is-sod u n-nord, ġemissu ma' xulxin. Ma anke kelb żgħir għandu rasu u dembu, mhux il-bot minn xulxin, però żewġ estremi, fin-nord u s-sud tiegħu, mhux bħal tal-Lil-Infant. U għalla naħseb kellu ħafna libertà biex jagħmlu msarnu Lil-Infant, però ma nafx kif irnexxu li jagħmel l-imsarin ta' Nemla jew ta' Dudu. Ma pajjiżna Dudu u Nemla, għal-Frazzant kien jgħid li pajjiżna u Makku. Jina sab anku jiżgħar minn Makku, Malta pajjiż immensament żgħar, però sħiħ komplet, m'għandu xejn nies, assolutament. Però dik il-mara li kienet forsi ġej minn xi raħal mhux il-bot ħafna, kif sabet raħal Belt Valletta biex mur il-belt waħda l-Furjana qalet feqeda u ntilfet is-sens ta' fejn huma l-eruq tiegħi. Aħna fil-fatt qatt għadna nużaw il-kelma pajjiżi biex tirreferi għar-raħal jew il-belt minn fejn ġej. Jiena minn dak il-pajjiż u tkun ġej minn l-imdin għal whatever. Dak ifisser li l-Kunsilli Lokali jekk iridu u din it-triq tajba badnija jistgħu saru Malta anke f'dak li huwa żvilupp. Jekk ħadd iħoss li l-parti tiegħu hija pajjiżu, ir-raħal tiegħi, il-belt tiegħi, is-suborg tiegħi, ir-raqa tiegħi, jekk ħadd jħossib ir-raqa tiegħu, ir-raqa tiegħek fisser li għandek pajjiż sieħ. Il-Maltin safaw il-pajjiżhom billi kienu partiġjani, ċe kienu parrokjali. Parrokjaliżmu s-sistema tagħna, sistema tajba. Qed jeduka, tajba? Tajba. Il-parrokjaliżmu tajb. Iva. Mhux fanatiku mhux xejn. Għażek tkun fanatiku ta' Beethoven mhux ħaġa tajba, tikol u torotu mhux tisma' Beethoven biss. Il-parrokjaliżmu bħala sistema li hija s-sistema tagħna hija il-county tagħna hija d-distrettwalità tagħna l-Kunsilli Lokali li ma Ravilja wkoll qed jaħdmu sew illum huma l-qofol ta' Malta. Ma tistax timmaġna parroċċa, pittura, skultura, arti, ġnien, pajzaġġ, svilupp. Ma tgħid dan sar minn nies li qed jgħixu hemmhekk. Darba niftakar kont qed indawar professur ħabib tiegħi minn Belgrad u ħadtu biex jara Knisja tal-Mosta. Kif ċajna f'dik il-pjazza, għal how is it that such a small country has got such a big church? Għatlu din mhix tal-Maltin, di tal-Muslim biss. U kol għalli, għatlu din mhux tal-Maltin biss, għadib Knisja enormi minn l-isbaħ. Inti bċertu nostalġija tajt li ġara l-lum hija li Malta m'għadix irqajja, m'għadix il-bliet u rħula separati, ma saret belt waħda u tajda bċertu nostalġija bċertu diqa. Nostalġija anki nkwitax. Jekk ma tagħta tkompli ssir belt, se jkollok aktar frustrazzjoni, se jkollok aktar il-bżonn ta' żgħażagħ li jaħarbu jfittxu alternattivi daqsxejn korroħ, se jkollok aktar affullament. Jekk Malta tkompli tiċkien, moħħna se jkompli jiċkien u se jkompli nħossu l-affarijiet issikati. L-effetti ta' erda ta' kontesti huma effetti psikoloġiċi. Jekk tħassar u tħammeġ l-ilma tal-ħuta, dak li jmut huwa l-ħut, mhux l-ilma. Aħna qegħdin ngħixu f'akwarju żgħar diġà u l-ilma m'għandux aħna bħala ħut. Aħna ġifieri tfal tagħna ġiex, mhux aħna. Aħna tagħna nostalġija. Jiena lu ktibt dan il-ktieb b'rispett lejn dak li mietu qabilna ħadd magħhom saħħa u grazzi. U t-tieni biex dak li qed jiġi dalwaqt malajr qed jinqered ħafna minn pajjiżna jibqa' hemmhekk b'xi mod. Ritratt mhux tal-pittura xi nagħmel pittur jew tal-fotografija mhux fotografija però kittieb. B'rispett lejn ta' qabilna, nibża lil ta' qabilna mhux naħallulhom dak li fil-fatt aħna bidritt tirċevejna ma ta' qabilna. Ta' qabilna kienu nies verament rispettużi. Malta missew mill-inqas u ħallew għalilna. Aħna ngħaddit Ningawdu għana, għanna d-dmir nħallu għan l-ħattiju. Inti dwar l-idea tal-spazju titkellem ukoll fil-ktib tiegħek. U tajtek. L-abitant Malti huwa dejjem xi ħadd li jimraħ fi spazju limitat, miftuħ magħluq bil-baħar, ħabib tal-eruq u tal-irbit. U l-eluq u l-irbit, kundizzjonijiet fiżiċi u mentali, iweldu kultura nazzjonali sħiħa tal-istess tip. Dan kollu ma jfissirx li l-abitant ta' gżira żgħira u inferjuri f'xi aspett jew ieħor. Ikun biss inferjuri meta, kif jiġri sikwiet, irabbi l-kumpless ta' inferjorità. Xtaqt inwaħħad mill-ewwel ngħaddu għal kwot oħra, għaliex inti titkellem dwar Malta fl-Ewropa fl-istess tip ta' kuntest u fil-fatt inti dwar Malta u l-Ewropa tajt hekk. Dħul ta' Malta fl-Ewropa bil-fatti, jekk Malta kollha daħlet fl-Ewropa, dan ifisser li l-Ewropa kollha se tidħol f'Malta?
l-Ewropa kollha ħad idħol f'Malta. Alla ħares. Alla ħares. Malta għandha l-vantaġġ li kollha l-kejk u tiklu. It can have the cake and eat it. Malta għandha tażi dak li utejb għalija u tgħid grazzi dak li. L-unità xi hija pajjiż żgħir, fraġli ħafna Malta. Bħal saba żgħar. Lakin verament nixtieq li forsi minn Malta tawx il-politika favori żgħar. Sa ma nafx fejn ċokon il-koba fejn jibda, ma iż-żgħar żgħar. Ma x'inhu dik il-ħaġa Ewropea li ma tixtieqx li tidħol f'Malta? Kriżi ta' valuri, kriżi ta' identità, kriżi ta' ħaġa li l-lum qed jitkellmu fuq il-Prim Ministru l-kbar kollha ġifieri. Prim Ministri diversi kollha, presidenti diversi kollha, awturi diversi drabi d-diskors għallu. Aħna pajjiżna li tieħu mill-Ewropa dak li qabillu, dak li mhux tajjeb jgħidlu grazzi għal darba oħra. Teddida li inti tara quddiemek. Din hija internazzjonalità hija m'għandniex favur ħafna nazzjonaliżmu, provinċjaliżmu ristrettiv. Mhux qed titkellem favur l-elu inti? Assolutament, assolutament. Però favur l-arja friska. Li kolli kapaċità li rawwaħa ġifieri. Jekk nara li ġejja ċerta riħa. Inti tajt li qed ikun hawn ir-riskju hawn Malta li Malta ssir sempliċement residential area. Ġifieri aħna residenti fuq post u mhux Maltin. Xi tajt biha di? X'inhi di t-teddida x'qed tara quddiemek? Sens ta' appartenenza, sens ta' kontinuità, sens ta' offol, sens ta' dak li hu Malti, jrid jiġi salvaguardat billi jiġi modernizzat. Ma nistax ngħixu fl-modi. U jiġi rappreżentat bħala xi ħaġa li tappartini lilna l-kol. Aktar ma jkollok pajjiż li ma jibqax jevoka sens ta' belonging, aħna għandna kultura ta' min inti, min inti, l-għamwa ġenitif ħafna drabi. Jidak il-sens ta' min jien, u ma' min jien jintesa, u jintesa billi l-periferiji tal-irħula u l-birt jispiċċaw, billi Malta tkompli ssir isabelt waħda. Fil-fatt, fil-ma tiegħi dak it-tisser li aħna qegħdin fil-lokanda fil-ġranet u mhux f'dar għal dejjem. Sens ta' belonging, sens ta' appartenenza li tiġi żviluppat billi l-kultura Maltija tingħata dimensjoni importanti aktar fl-iskel kollha kemm huma. It-tieni li l-Eruq tagħna nqishom bħala ħaġa neċessarja mhux sentimentali, it-tieni billi nfetħu lejn il-futur billi qatt ma ninsew li s-siġra tora l fuq bil-frott u bil-lejjel tagħha jekk tfannat fil-fond bil-Eruq tagħha. Jekk ikollok xi ħaġa oħra dik tkun siġra tal-plastik, tħawilha meta trid, taħħa meta trid. Siġra ta' plastik biex. U x'inhu l-kaġun ta' dil-problema? Għaliex qed tgħid li dawn l-eruq qed jintilfu, qed insiru sempliċement nies li qed jgħixu f'dil-lukanda Malta, flok pajjiż Malta. M'għandux ikun il-prinċipju tal-flus biss u fuq kollox, altrimenti jkollok l-qeda professjoni. M'għandux ikollok il-prinċipju tal-flus akkosta kollox, il-politika trid bil-fost tipprovdi l-flus. Flus għabbażi ta' xi ħaġa li hija responsabbli. Ma nistax jiena nikkontribwixxi għal qiegħda tiegħi nifsi għax twedni l-flus. Mek tunet wedni funerali, mux għetmu l-futur. Inti fil-fat ikkaratterizzajt, una kwot oħra mill-ktib, ikkaratterizzajt il-libertà kważi bħala problema. Tpoġġija b'dan il-mod. Xaħat jistaqsi allura, imma li ma huma l-idejat ħżiena? B'mistoqsija bħal din l-art ta' taħt riġlejna titrijet kollha. U kollox isir relattiv, ambigu. Min hawn il-qudiem jibda l-keos. Miex qed jibża Oliver Frigieri. Kultura ta' opinjoni li fil-fatt jgħadjem opinjoni, li kultura tal-opinjonijiet tispiċċa biex kuħat tifhem f'kollox. Intrina nemmen li l-epoka tagħna l-epoka tal-esperti, ta' opinjonijiet studjati, ta' jiena ma nafx u jiena ma nistax li konkludi jekk m'għandix il-kapaċità li nkonkludi, ġifieri. Lura lejn l-umiltà superba, gburija, konxja tagħha nifisha però lejn l-umiltà. Il-fratt ta' dak li għal Einstein nafu ftit, per dak il-ftit u għabizej biex ftina l-ftit ta' dak li għadna ma nafux. Xtaf il-ħu ta' fuq l-ġen li ton fih, Einstein, Einstein li għalis kol, l-unika ħagġa li t-interessani li nifhem il-moħtalla, l-komplementu ma' dettalji. Il-sens ta' arfin akbar, approfondiment tal-kultura tagħna, tal-edukazzjoni tagħna, lura lejn l-istudju serju għal ħafna żmien, kuljum, l-istudenti tiegħi, u mbagħad sens ta' umiltà. Umiltà tfisser li inti taf ħafna u ta' dak il-ħafna verament. Ma kważi qed tinstema tibża mill-libertà li fil-pajjiżi Ewropej li inti tant faħħar hija taken as read kif jgħidu bl-Ingliż, hija mhux biss aċċettata laqas biss diskussa. Naħseb naqbel miegħek. Allura għaliex tibża minnha f'Malta? Libertà? Il-libertà inti għad tissinifika kważi kaos. Il-libertà żejda. Il-libertà tal-ġungla, ġifieri l-aktar pajjiż liberu għall-ġungla, mhux kontra l-libertà, kontra li ma jkollokx sens ta' bilanċ bej fejn tibda l-libertà fejn tispiċċa l-libertà. Ma l-libertà hija konkwista tiġà ġiddu għalija l-Griegi ġifieri qabilna. Aħna għexnija, batajna għalija, missna għalija wkoll, f'Napoleon, il-gwerra u x'nafin, però.
Fil-fatt inti tara l-istess problema. Mhix kontra l-libertà. Anka fil-Knisja, inti tajt il-Knisja Maltija saret wisq parti mid-dinja, kważi tistħi minna nnifisha. Il-periklu tal-Knisja għalli titlef il-fidi wkoll, tant hija epoka lajka għateja, b'mod li ġanki minn Oxford din id-dispożizzjoni verament kera. Il-Knisja stess tista' tkun fil-periklu li titlef il-konvenzjoni ta' nnifisha li għabada kompless ta' inferiorità, sens ta' żmarriment, li tistħi mill-oroq tagħha, mill-kultura tagħha, li tistħi tgħid jien kont hekk, kollu m'għadniex hekk, tistħi minn dak li kienet minn dak li. Fil-Knisja ta' Malta hija knisja kulturali, bħal Knisja Ortodossa fl-Unjoni Sovjetika, insomma, li salvat pajjiżi. Malta hija knisja għax hija knisja nazzjonali. Illum li għandek kultura differenti, da ma jistax ikun aktar, però Malta mingħajr knisja sikwit hija deżert. Anki f'dak li hu sport, dik li hija kultura, f'dik li hija mużika, f'dik li hija arkitettura, f'dik li hija divertiment. Il-Knisja poplu Malti provditlu sistema tiegħu issa llum li aħna f'pajjiż laik u hekk għandu jkun. U pluralista hekk għandu jkun. Din hija l-libertà li bil-fors naqblu fuqha mhux hekk. Napoleon ġie Malta wkoll. Però Napoleon kien daqsxejn goff. Ħallina aġenda miftuħa mbagħad qabdu ta' warah, spiċċajna kif spiċċajna ġifieri. Għatru li l-libertà hija fondamentali. Però hija libertà diskrezzjonali, libertà li tagħti każ ta' jiena liberu li mur nom illum f'dil-kassa. Il-fatt inti tajt is-sitt punti ta' sittinijiet ta' Mintoff, inti tajt ma' żmien mhux is-sitt punti ta' Mintoff kellhom jidħlu bl-ebda storbju, imma 100,000 punt ieħor li lil Malta ħarbtula l-identità tagħha żvinawha. Iva. Ġifier fis-sittinijiet għamilna dil-ġlieda kbira, saret dil-ġlieda kbira fil-pajjiż għaliex Mintoff għamel dawk is-sitt punti lillum kważi mhux biss aċċettati qas biss diskussi. U inti għedt hemm 100,000 ħaġa oħra li daħlet. Mintoff bata għaliex ċerti affarijiet nistgħu saħħu qablu ma saħħux. U Mintoff bata ġumma ċerti punti li bata li għamu saħħu warah la ma kien f'postu biex jieħu sen fihom. L-aġenda ta' Mintoff kienet essenzjalment l-aġenda interrotta sine die ta' Napoleon. Diversi issues li rid Napoleon ma dawk li qabad Strickland imbagħad Mintoff. Però mbagħad il-Knisja stess irrealizzat dan għax il-Konċilju Vatikan it-tieni. Ġiet il-rivoluzzjoni ta' sittinijiet li ngħix ta' bħala żagħżugħ. Ġiet l-Ewropa li hija liberalissima aktar minn kwaħta mill-Amerika. Iċ-ċentru tad-dinja bħala libertà u aħna. Ġermanja, Franza, l-Italja, Portugal, Spanja. Qegħdin hemm aħna wkoll ġifieri. Inti tajt ukoll, niġu ftit l-aħħar parti tal-ktieb. Inti tajt id-disajnijiet u nikkwotak kienu rivoluzzjoni sikta fl-akbar assedju tal-istorja Maltija. L-akbar assedju. Għaliex id-disajnijiet kienu l-akbar assedju tal-istorja Maltija? Għaliex hemmhekk irrealizzajna li Malta hija indipendenti anke biex iċċedi l-indipendenza tagħha. ċa l-libertà li nkunu parti mill-Ewropa kienet tfisser li rridu nżidu r-ritmu naġlu aktar u ma fil-fatt nikkundannaw u nikkonkludu malajr. Malta sabet ruħha f'pajjiż f'ambjent ta' rivoluzzjoni ta' bidla kbira, meta l-politika Maltija ma baqgħetx aktar importanti. Ġifieri politika ta' Fenek Adami ta' Mintoff għal-prinċipji, kważi ttieħdet fidejn l-Ewropa. L-Ewropa llum taħseb għalina tantiċipa x'nafin. Jiena provajt nuża din il-metafora anke f'dan il-ktieb. Malta pajjiż li għal żmien twil kien ipparkjat, qatt ma mexa fit-tul, parkja. Illum miexi u tilef is-sens tal-veloċità u tilef fejn huma l-brekijiet. Qabel ħażin kien li kellna karozza parkjata għal sekli sħaħ, parkjata mmens. L-aktar affarijiet elementarissimi kienu għadhom anatema, skandalużi f'Malta. Illum fl-estrem li ħaredin f'pajjiż fejn fil-fema tiegħi l-brekijiet ma nħux fejn.